Il-Knisja Kattolika ta' kull sena fil-jum ta' 29 ta' Ġunju tiċċelebra l-festa solenni f'ġieħ San Pietru u San Pawl, imsejħa bħala l-prinċpijiet tal-Apostli. Il-festa tfakkar il-martirju tagħhom, Petru li għażel li jissalla prasu l-isfel u Pawlu li jaqtawlu rasu. Fin-nadur dan ir-raħalawċi jinsab imlibbes għal-festa tal-patruni tiegħu li minnhom toħroġ ukoll it-tifsira tal-kelma imnarja. Daħlet b'importanza kbira permezz tal-kavallieri. Imma appuntu hija marbuta ma' dawn iż-żewġ figuri l-kbar, San Pietru u San Pawl. Il-kelma mnarja ġejja mill-kelma nar, imnarijiet, u hija fil-plural appuntu, għax huma żewġ luminarja, iż-żewġ imnarijiet il-kbar li jdawlu bil-ħeġġa tagħhom u bl-eżempju tagħhom il-ħajja tal-Knisja. L-Arċipret Don Krzysztof Buttigieg jispjega wkoll kif dawn iż-żewġ qaddisin kienu strumentali biex ikunu minn tal-ewwel li waslu l-Vanġelu ta' Kristu u ġabu bidla kbira fid-dinja ta' dak iż-żmien. Mhux biss għalina n-nadurejn li niċċelebrawha hekk b'tant ħeġġa u b'tant entużjażmu, imma importanti għall-Knisja kollha, speċjalment ġewwa Ruma, fejn it-tnejn li huma mbagħad ħallew ix-xhieda tal-eżempju tagħhom u permezz tal-martirju. Il-festa tal-Imnarja hija waħda mill-eqdem festi tradizzjonali Maltin li tmur lura l-bidu tas-seklu 16 u l-kavallieri mbagħad ollew għall-festa nazzjonali uffiċjali u li faslu madwar wħud mill-iktar tradizzjonijiet emblematiċi li għadhom magħrufa sal-lum, fosthom il-festi agrarji u l-kompetizzjonijiet tal-bejjem fil-buskett. Il-festa ta' San Pietru u San Pawl magħrufa bħala l-Imnarja fin-nadur bdiet tiġi ċċelebrata regolarment matul is-seklu 17 wara li din il-lokalità saret parroċċa indipendenti f'April 1688.